Sa Rosetta on offs live minn studio wieħed ta' 1HD jiena Karlstan jiena Navarra. Jibda Pjazza hawnhekk. Ġemilkom senjuri, nalqakom għal-programm ieħor mis-sensiela Pjazza fuq 1HD, kif għedna u kif għamilna l-bira, għedin nitkellmu ma' mistidna fissi, il-ġrajiet tal-2016, sena li wasanna biex nalquha u nibdew issa mil-ġimgħa d-dieħla ġimgħa ta' sena ġdida. U miegħi fl-istudio għandi l-Tony Zarp, eks-segretarju ġenerali tal-General Workers Union, Johan Sajt, il-negozjant, u l-ġurnalista Anthony David Gatt. Insemmilkom senjuri. Ħanibda bid-diskussjoni billi naraw dan l-ewwel servizz li jikkonċerna l-ekonomija Maltija. Ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF huwa mera ta' dak li qed iħossu n-nies. Hekk saħaq il-Prim-Ministru Joseph Muscat meta l-ħadd filgħodu, ir-rimarka li t-kabbir ekonomiku tal-IMF imsejjaħ eċċezzjonali u offrod deċiżjonijiet tajbin li ttieħdu minn dan il-Gvern. U aħna wieħed mill-ftit pajjiżi bħalissa fl-Ewropa fejn hemm gvern illi deħ fuq il-polz tal-poplu. Qed iħoss eżatt il-polz illi ma neħbewx meta naraw hemm li hemm affarijiet li hemm bżonn li jitjiebu. Anzi, nixprunawha dik il-bidla, ninkoraġġuha dik il-bidla. Il-Prim Ministru spjega kif fil-passat esperti barranin kienu jinnotaw titjib ekonomiku, iżda n-nies mhux tal-li ma kinux iħossu titjib, iżda tal-li kellhom iħallsu aktar biex jagħmlu tajjeb għal problemi finanzjarji tal-pajjiż bħala ħallsu kontijiet tad-dawlolin, iżda l-folja nbidlet kompletament. Issa mhux ċertifikat għandna. Nimlew ħajt sħiħ biċ-ċertifikati li tagħna minn barra. Imma d-differenza x'inhi mhux qed jħallsu n-nies għal dak ċertifikati? Għaliex? Għax veru issa mhux qed innaqru mill-problema tad-deficit, issa l-problema tad-deficit solvejnija. Il-Prim Ministru nota kif ħadd ieħor qed jirreżisti l-bidla li qed isseħħ, eżempju ċarwa fil-qasam tal-enerġija fejn dan il-Gvern beda jaħdem sabiex ineħħi s-sistema ta' żmien il-ħaġar bil-power station taħdem bl-aktar żejt li jniġġess. U aħna nirrispettawhom l-istituzzjonijiet li jridu jiddeċidu fuq il-bidla. Araw id-differenza. Aħna ma nibatux ittri ta' teddit lill-awtoritajiet, lin-nies li qegħdin fuq l-awtoritajiet. U din jidher li hija moda ġdida. Jkollhom każ il-qorti, jmorru jipprotestaw quddiem il-qorti qabel li mħallef jaqta' s-sentenza. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li b'ambizzjoni se jkompli jaħdem sabiex il-ġid jasal għand kulħadd u jkomplu jinħolqu aktar postijiet tax-xogħol sabiex min irid jaħdem ikollu moħħhom is-sriħ li se jsib impjieg. Mela kien il-Prim Ministru waqt waħda mill-laqgħat li kellu l-aħħar qabel ma morna l-festi tal-Miliet fejn sostna għal darba oħra dwar il-ġid li qed jinħoloq mill-ekonomija Maltija u li l-poplu Malti qiegħed igawdi minnha. Ovvjament dak kien diskors li segwa l-baġit li kien ippreżentat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna f'Ottubru li għadda. Nibda b'Tony. Tony, l-ewnet sena 2016 kienet sena pjuttost eċċellenti għall-ekonomija Maltija u li fija l-ħaddim Malti mhux biss gawda iżda ipprogressa l quddiem. Iva, jiena naħseb li mhux biss il-ħaddim meta l quddiem, jiena naħseb il-ħaddim u l-familja tiegħu imxew il quddiem permezz li għandna dis-sitwazzjoni b'saħħitha ekonomika f'pajjiżna. U naħseb jiena dejjem ma ġiġ mixej, ġifieri mhux ħadd jilna fuq xi platta fidda. Din naħseb saret bix-xogħol tajjeb qubil li sar mill-gvern preżenti biex niġu f'din is-sitwazzjoni. Jiena xi 15 ilu kont barra minn Malta u tgħid ma' żewġ sħabi Ċiprioti u qbadniha fuq l-ekonomija, x-xogħol tal-affarijiet da. Ma Ċiprioti batew, u għadhom ibatu, u diskanta kemm barra minn Malta,
kemm issegwu dak li qed jiġri hawn Malta. Ġinna kif jgħid mhux biss il-Prim Ministru bija l-ejra tal-Ewropa bħalissa dik verità. Eżatt, eżatt, seżil tal-kelma, daw jgħidu għalina. Għalhekk qed nibżgħu għalija. Għattilhom jien għattilhom bdejt infehmhom kif wasalna liha din insomma, u għaluli jalla nixtiequ għaluli li jkollna Prim Ministru ħalmalkom minnkom. Għattilhom il-Prim Ministru tagħna mhux għalbih, għattilhom jiġifieri ħanżommu ħaħna ħajkompli. Johan, inti negozjant. L-ekonomija qed dur u l-negozjanti jkunu parti minn din ir-rota li ddur. Ovvjament, jekk l-ekonomija tkun tajba, negozjanti mhur tajjeb u l-ħaddim tiegħu imorru tajbin ukoll. Inti kif rajta din is-sena? Jien minħatej rajta sena pożittiva ħafna. Però wieħed niftakru li dan huwa cocktail. Sewa. Inti jien ma nistax immur tajjeb mingħajr il-ħaddiem. U l-ħaddiem ma jistax immur tajjeb. Jekk inti ma tkunx tajjeb. Issa u dejjem ikompli jikber ġifri hemm il-gvern illi jaħan niftakru illi l-iktar waħda li affaxxinatni kienet jien il-verità kal forsi ma nafx illi dak illi għamel tajjeb gvern preċedenti, dan il-gvern kompla jibni fuqu u fl-istess waqt xal niċed ġodda. Xan niċed ġodda bħal l-edukazzjoni, is-saħħa. Għalija dan kienet sena naħseb jiena. Gvern business friendly, hop juża prima. Eżatti, eżatti. Jien hekk nemmen, però jien ukoll nemmen illi importanti ħafna li nżommu saqajna mal-art u importanti wkoll illi fil-waqt li ġej ix-xogħol. Irdu nibżgħu għalih. Irdu nibżgħu għalih, dak l-importanti. Dak l-importanti. Jiġi malajr, u jitlaq malajr. L-importanti issa l-importanti li nħuħdu ħsiebu. Anthony. Jiena qabel perfettament ma dak li qed jgħid Johan ukoll fis-sens li Johan identifika żewġ qosma, żewġ niċed ġodda tal-ekonomija Maltija li qegħdin narahom jiżviluppaw permezz tal-EUM u tal-VGH ukoll. L-iżviluppi fl-edukazzjoni. L-American University of Malta. U l-VGH u l-Vitalis Group. Il-partnership li għamel il-gvern fil-qasam tas-saħħa li fl-opinjoni tiegħi hija strike of genius u qudiem ħa naraw tiżviluppa ħafna u li hija aktar qusa minn ġas direttament il-qasam tas-saħħa kif nafu tradizzjonalment. Irridu nibdew mill-bidu u ngħidu li din mhix sena li ġiet out of the blues, hija sena li ġejja wara tlieta oħra fejn kien hemm tkabbir, fejn kien hemm mod pożittiv kif wieħed joħloq ix-xogħol, kif wieħed iħares li opportunitajiet ta' kooperazzjoni internazzjonali fejn il-gvern mar permezz ta' Malta Enterprise permezz ta' Trade Malta, permezz ta' delegazzjonijiet diretti mill-Ministeri. U iltqajna, il-gvern iltaqa' f'isem pajjiżna ma' imprenditori li xtaqgħu li ħarsu lejn pajjiżna u kien pro business issa kważi kważi spiċċejna f'sitwazzjoni għalija tad-daħħ li tkun pro business kważi kważi hija negattiva fuħut fajnejn uħut. Fej fil-verità il-marka ta' pro business immarkat il-passi pożittivi li ttieħdu. Imma irridu nagħmlu punt wieħed biss li anke aċċennajt inti għalih li rridu noqgħdu attenti. Mhux biss għaliex kif ix-xogħol ġi jitlaq, imma wkoll ir-reperkussjonijiet li jkun hemm fit-tkabbir ekonomiku fuq li għandu x'jaqsam pereżempju kirijiet u n-nies kemm jaffordjaw il-kirijiet minħabba fluctuation il fuq minħabba il-pagi f'ċertu setturi, kif ukoll kif naraw pereżempju settur tal-gaming kif inżommuh f'pajjiżna permezz li jkollna pereżempju scale internazzjonali illi they can cater għal attfal ta' dawn l-imprenditori li ġejjin hawn biex jiftu kumpanija. Għajta qawwija ħafna għal dawn it-tip ta' scale naf li hemm skola partikolari in the pipeline. Imma dawn huma jiġifieri s-suċċess tagħna rridu nindukrawh, mhux inħalluh. Mhux ġast ma jitlanni xa rasna, imma nindukraw. Propositu tal-indukrar tajjeb. Mela l-ekonomija tagħna sejra tajjeb. Issa ma rridux ninsew li hemm dawk li fil-waqt l-ekonomija tagħna tibqa' mixja l qudiem u hemm ċertu klassi ta' nies li jistgħu l-ġid tagħhom jola. Però mbagħad għandek ir-riskju li jaqgħulek ċertu setturi għax ma jlaħqux. Tajjeb. Issa jiena l-għada tal-baġit kellimt Leonard McKay li huwa d-direttur ġenerali tal-Karitas u saqsejtu speċifikament jekk dan il-baġit li huwa sena d-dieħla jirrispondix għal ħtiġijiet ta' dawk illi din jaqgħulura ħa nisimgħu u niftakru dak li għal fuq pjazza. Nemnu li dan il-baġit ħa niġbru f'sentenza waħda, Karl. Il-vuċi ta' żgħir
qed tinstema. Sewa. Affarijiet li bħala Caritas nilqgħu b'sodisfazzjoni hija anke il-bidla fl-approach lej persuni benefiċi soċjali. Qabel smajna ħafna drabi kemm daw il-persuni nisimgħuhom insomma qed jabbużaw mill-benefiċi soċjali. F'dan il-budget smajna li l-benefiċi soċjali għandhom ikunu iktar adegwati. Aħna wkoll sodisfatti l-fatt illi il-Ministru kien anke ċar li l-persuni fil-faqar, għalmat il-ġimgħa l-oħra mhux biss fir-riski tal-faqar, mhumiex riżultat ta' deċiżjonijiet ta' negliġenza, imma kien hemm anke il-Ministru li semma erba' kawżi partikulari. Postom nuqqas ta' xogħol, nuqqas ta' tħul baxx, anzjanità wkoll problemi ta' saħħa. U naħseb dik hija trend interessanti li aħna bħala Caritas nilqgħu. Mela żmien hemmhekk il-Leonid Mekkej jgħid li fl-aħħar il-vuċi taż-żgħir qiegħed jinstema'. Se nieħu dan l-ispunt biex kif niġu lura minn dan il-pawża ta' ftit sekondi ta' riklami nibdew nitkellmu rigward l-effett tal-baġit fuq iż-żgħir. Mill-ġdid biljetti ta' ċinema b'xejn għal sitt xhur sħaħ. Offerta sensazzjonali ma' Red Touch Phone u l-Galerija Shopping and Entertainment Center tal-Gura. Irreġistra mar your plan ta' Red Touch Phone fix-xahar ta' Deċembru u tingħata biljetti ta' ċinema b'xejn għal sitt xhur sħaħ. Il-films favoriti tagħkom fil-Galerija l-Gura kompletament b'xejn. Għażel il-your plan ta' Red Touch Phone din is-sena u gawdu minn din offerta sensazzjonali. Il-minit jasal kmini din is-sena. Ma'Red Touch Phone. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Varjetà ta' ikel għal kull tip ta' party mant Mannarino. 13 item għal 5 euros biss. Sempliċi, zur mannarino.com u ordna minn fuq sit elettroniku jew ċempel fuq 21-245-080. Solitra għal ġdid. 10 euro voucher ma' kull xirija ta' 100 euro. Id-dar ta' Providenza minn dejjem kienet għall-qalb il-poplu Malti u Għawġ. Il-ħadd l-ewwel ta' Jannar ejja żur id-dar tal-Providenza ara l-proġetti li għamilna matul din is-sena biex inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tar-residenti li jgħixu hawnhekk u fid-djar li għandna fil-komunità ejjew intom u l-familja kollha tagħhom. Id-dar tal-Providenza tgħix biss bid-donazzjoni tiegħek. Nistedinkom tiġu hawnhekk u tkomplu ssostnu l-ħidmiet tagħna. Grazzi. Merbalura din isegwu l-programm Pjazza fuq 1HD miegħi fl-istudio Tony Zarb, Johan Sajdu Etni David Gatt. Mela qabel ma morna r-riklami smajna lil Leonid Mekkej jitkellem dwar il-fatt li fl-aħħar il-vuċi taż-żgħir qiegħed instema'. Tony Zarb, inti ex-trade unionista, dawn huma suġġetti għal qalbek u jekk il-ħaddim verament qiegħed igawdi issa mill-miżuri li qed iddieħdu mill-gvern biex jibda jipparteċipa wkoll mill-ġid li qed inħoloq mill-ekonomija ta' pajjiżna. Infatti il-baġġiet ġimlaqam bħala baġġiet tal-ruħ soċjali. Ta' ġustizja soċjali. Però ma jfissirx li ma fatax ħafna x'isir. Waħda mill-affarijiet naħseb li jiena l-iktar importanti u hija nagħlqha malaj hija r-reviżjoni tal-paga minima. Xi ħaġa li issa nafu l-iskab soċjali daħlu sew fid-diskussjoni u nisperaw li fl-ewwel xhur tas-sena ddieħla ikun hemm deċiżjoni dwarha. Però ma rridux iħarsu biss lejn il-ħaddiema paga minima. Irruħarsu biss ukoll, irruħarsu ukoll lejn nies li qed jieħdu servizzi soċjali, però mhu biex jieħdu biżejjed biex ilaħħu jollu l-livell tagħhom. U naħseb li waħda mill-isfidi kbar li ħajkollu pajjiżna s-sena d-dieħla hija proprju li kif ħanollu l-livell ta' dawn in-nies. Mhux faċli, però naħseb jiena li l-ekonomija tkompli tikber kif inhi, allura affarijiet isiru ftit iktar easy biex tagħmilhom. Naħseb jiena wkoll li affarijiet li joltu żgħir li aħna dejjem tkellimna fuqhom jiena għamilt
زمن طويل نتكلم فوقهم اللي اي حنا لو كيف ازاي حنينوخ هيك نولو زاير البايس هاي قودي اكتر ايوا اي كول دو نولو زاير انكا الاكونوميه تقودي هيك نولو زاير انكا من بيخ في الهويره تقودي جودي يا تشيركلو تشيركلو اللي كاتينا هيك حنا كاتينا كاتينا بوزيتيف وانا قايل هنا يوهان انت نيغوشيانت كيف ترى دين السنه ديلا داك هو مربوط مع البادجيت اللي تخبر السنه ديلا اوفيامنت انت عندك الساعه السيتوري تاع بوبلو سيكسيوني تاع فاشش تانيس اللي عندهم يجوا ميونا jiena minnix ekonomista, jiena nafu, jiena nafu, il-biċċa għeda, illi l-importanti ju, illi il-gvern, l-opinjoni tiegħi kif qal Tony, jiffoka fuq iż-żgħir. Iż-żgħir hu dak li jonfoq u li jkompli idawwar l-ekonomija. Minn hemmhekk ikollna stabilta iktar fit-tul. Vol dir, per esempio, jina nikkalkula li s-sena diħla il-propieta, għax dak huwa s-settur tiegħi, set kompletola. Il-fatt li ħad kompletola il-propieta set tkun iktar diffiċli għaż-żgħir illi koppji għadhom jibdu biex jixtru biex jixtru fil-proprjetà jew jikru. Iġifieri. Dak huwa li jgħidulu collateral damage l-ekonomija tkun sejra tajba. F'sens pożittiv. Xi jekk ikollok ekonomija staġnata l-prezzijiet jinżlu. Eżatt, issa, però hemm aħna jiġifieri importanti li nibqgħu nagħtu każ li ż-żgħir għax huma li jżommu l-ekonomija fil-verità. Huma. Jiġifieri. Anthony, inti x'taħseb? Jien nippreferi nirreferi għal menu dawn qed ngħidu żgħir. Iktar nies forsi żvantaġġati. Iktar mill-li għazajr, għax jina lajn kbir, la għazajr, xej. Ġifieri, naħseb li għamel tajjeb dan il-gvern fiż-żmien fix-xhur li għaddew huwa li inċentiva x-xogħol. Ġifieri, fl-opinjoni tiegħi dik kienet waħda mill-iktar policy initiatives jew pushes. Li kellu suċċess straordinarju. Li kellu suċċess tangibli. Nisa joħorġu fid-dinja tax-xogħol. Nies li qabel forsi kienu iktar jistriħu fuq l-għajnuniet soċjali. Sewa, kien jgħamilhom joħorġu jaħdmu. Għal daqstant il-gvern għamel inizjattivi bħal tapering u dat-tip ta' inizjattivi li ħallew u bidlu t-tip ta' ħsieb forsi, ġifieri li qabel għaskunna ngħiduha b'mod pubbliku illi ħażin illi xi ħadd jgħix ħajtu joqgħod fuq il-benefiċċju soċjali meta jista' jaħdem. Din issa saret dikjerazzjoni pubblika u qed nammettuha li hija tajba ħafna. Flok l-istess il-punt tal-kit tal-kerjiet ovvjament diġà minnih, importanti li iktar ma jgħaddi żmien, iktar il-ħaddiem ikollu l-opportunità li jaħdem mhux sempliċement biex tikber l-ekonomija, imma lix ix-xogħol iġib id-dinjità. U naħseb dak huwa l-iktar element importanti, iktar ma jkun hemm opportunitajiet, iktar ma jkun hemm taħriġ fuq skills u naf li hemm inizjattivi f'dan is-sens anke fl-oqsma pereżempju tal-FNB, tal-ristoranti, ecc. Li hemmhekk forsi hemm Maltin ħarsu lej barranin jaħdmu f'Malta u jgħidu għaliex m'hemmx Maltin f'dawk it-tip ta' postijiet tax-xogħol. U hemmhekk hemm kwistjoni kbira trid tiġi indirizzata li iva tajjeb li jkollna barranin li jiġu f'Malta u jaħdmu f'kull saffa tad-dinja tax-xogħol, imma importanti wkoll li kemm jista' jkun Maltin jaħdmu wkoll. U naħseb li hemm inizjattivi f'dan is-sens li se jħallu r-riżultati. Il-fatt li għanna dan l-ammont dejjem jikber ta' ħaddiema barranin, li maġġoranza kbira tagħhom huma Ewropej, għaliex propju f'Malta qed noħol u l-postijiet tax-xogħol. U l-Maltin li huma mhumiex biżejjed biex jimlew dak il-postijiet li din jinħol. Maltin Maltin li forsi mhux qed jirnexxielhom jidħlu f'postijiet tax-xogħol jew fejn jixtiequ huma. Jarawa kontradittorja, jarawa negattiva. Għalhekk iridu nsibu. Iridu nifbuha għalfejn idinnaw. Miegħi kollegat ukoll Charlie Azzopardi, terapista Swissi, kun hawn miegħi fil-programmi kemm kollegamenti telefoniċi jew Skype jew anke preżenti fl-istudio. U nilqgħu lil Charlie Azzopardi. Nsellimlek Charlie. Charlie, tismani. Mela, Charlie, l-2016. Din is-sena kif kienet għalik? Ħanibdew mill-lat tal-ekonomija, la darba li nitkellmu fuq l-ekonomija, għalik kif kienet? Kienet aħjar mis-sena ta' qabel, ovvjament. U naħseb li ġeneralment bħala sena smajt ħafna nies jikkumplimentaw is-sena tajba li kellhom fin-negozji tagħhom. Dik xi ħaġa li laqtitni wkoll. Naħseb li kien importanti li jkun hemm
svilupp ekonomiku fin-naħa tajba fil-lat pozittiv tal-istorja speċi għax importanti ħafna dik. A parti issa l-ekonomija l-2016 sena kienet mhux għalik personali, ma l-ġrajiet li seħħew hemm xi ġraja partikolari li laqtitek pereżempju? Laqtuni ħafna ġrajiet, interessawni ħafna il-murders li saru, ħames murders importanti ħafna, għax dawk jirriflettu ħafna fuq il-mod ta' kif iġiburuhom in-nies, speċjalment il-murders li kienu marbutin ma' relazzjonijiet. Sewa, għax inti terapista tifhem aħjar. Interessawni ħafna u saddening ukoll l-inċidenti bl-ajruplani li kienu. Mhux ta' Malta biss, imma hemm kif pajjiżi oħrajn fejn tilfu ħajjithom ħafna u ħafna nies oħrajn. Laqtuni ħafna wkoll Karla xina nħobb il-mużika li mwiet fix-xena tar-rock li kien hemm, naf tibda Eric Clapton u tispiċċa issa wkoll l-aħħar wieħed li kien. Issu kien hemm ħafna avvenimenti importanti wkoll. Ħafna minnhom pereżempju dawn mietu tetajiet żgħar ukoll u dik xi ħaġa li. Qed li ta' 50 sena nhar il-miliet kellek il-George Michael semmejni kbira b'd il-programm. Michael 53 years u just. Ċarli, hemm ukoll il-fatt li issa minn erba' tim oħra Malta tassumi l-presidenza tal-Unjoni Ewropea. Dina kif tara għall-Malta? Jiena nara opportunità importanti għalina bħala pajjiż, importanti biex anke nistabbilixxu ruħna iżjed fl-Unjoni Ewropea, naħseb illi we're going to prove ourselves in a way, in many ways, naħseb illi we are, għalkemm aħna country żgħira ħafna bħala żgħar, bħala size, allura ħafna drabi ġejna njorati fil-passat, pereżempju fejn tidħol l-immigrazzjoni, kemm il-darba konna nisħu l-importanza f'dan is-settur biex issa l-Unjoni Ewropea tista' tispiċċa tfikliemna. U mandiċ minn fej tizgitċa, anyway. Naħseb li ħatkun iva opportunità li na l-Maltin li nipruvjaw li nanfusna bħala stat għal-kem żgħir imma nis intelligenti, nis smart, nis li naslu, nis li għanna svilupp importanti l-ewwel fl-Ewropa f'ħafna affarijiet ukoll u dik interessanti. Ħafna ġraw ħafna affarijiet, pereżempju, laqtuni jiena s-sena l-oħra l-introduzzjoni tal-liġi l-ġdida, per eżempju, issa riċenti ħafna illi tipprojbixxi prassi biex inbidlu l-gej, xi ħaġa ġdida fl-Ewropa pajjiżi oħra għadhom qasdin jiddiskutuha. Kompletti saħħaħna fuq-mappa internazzjonali tal-LGBT, saħħet il-pożizzjoni ta' Malta f'dak l-indiċa semma drittijiet ċivili. Ma' drittijiet ċivili u dawk hemm oħrajn bħalhom tul 216 ukoll li huma interessanti ħafna. Kien hemm ħafna affarijiet li huma interessanti. U naħseb illi dawn huma kollha vantaġġi għalina Malta bħala pajjiż ukoll biex meta ovvjament ħankunu mmexxu il-Parlament Ewropew naħseb ħatkun importanti li għamilna dawn l-affarijiet. Charlie, għax mhux sani Drużjiet dak in-nazzjon żgħir kolonjalista li dejjem derna. Ekku. Charlie, l-aħħar li kontawk tkellimt miegħek fuq il-meet ta' Father Christmas. Din id-darba ħanżaqżik lejlit l-ewwel tas-sena u l-ewwel tas-sena kif se taqtaħħa? Lejlit l-ewwel tas-sena ħankun imsifer, ħankun ħdejt tifel tiegħi Sweden, għadu kemm kellu tarbija, ġifieri insirt nannu Karlu koll. Awguri. U dak avveniment speċjali ta' 216 għalija personali u għall-familja tiegħi. U looking forward li nitlaqa li nkun nista' ngawdi n-neputija l-ġdida tiegħi wkoll. Awguri lilek u l-senjura tiegħek. Ċaħħa Charlie, grazzi. Grazzi Karl, awguri lilek u l-familja kollha. Grazzi. Ciao. Mela, niġu lura mill-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, kelma jiġifieri telegrafika ħalli mmorru reklami u mbagħad nespandu ftit il-diskussjoni. Qed tistennija perqa l-Presidenza tal-Ewropa? Iva, perqa u jiena naħseb li din sfida kbira l-pajjiż illi jekk noħorġu tal-ġir minnha ħadd ma ħafna ġiet il-pajjiż mhux għallum biss imma għal ħafna snin li ġejjin. Johan. Ħadd kompli żżid iktar xogħol. Tagħmel ħadd żżid iktar xogħol. Ħadd żżid ħafna xogħol, semmew li ħajkun hawn xi 20,000. Għazgur, dik għadde definitivament. Dik ġa. Għandek 6 xhur ta' ħidma kontinwa, eh? Dik ġa. Għadde David Gatt inti tifhem aħjar f'dan l-affarijiet ukoll. Ħaġa nista' ngħid jiena l-isfida ewlenija ħadd tkun li rnexxielna nikkomunikaw il-kisbiet li qegħdin isiru. Mela,
Rajna dak il-filmati ta' Brussel tal-Prim Ministru Joseph Muscati ta' ma' Donald Tusk, il-President tal-Kunsill Ewropew, li ovvjament se narraħu kol f'Malta fi frar illi ġej meta jkun xej jiltaqgħu f'Malta għal-summit ieħor tal-Unjoni Ewropea tal-Mexxejja Ewropej jiddiskutu l-futur tal-Unjoni Ewropea. Niġu lura minn ftit sekondi oħra x'għandna ħafna iktar affarijiex jiddiskutu. OSS Orthopedic Sleep System. Ħaffef l-offerta tispiċċa fl-aħħar tas-sena. Ilek ma torqod raqda tajma. Aktar offerti biex tgawdu mistrieħ aħjar bi prezzijiet imbattibbli. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima Oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima Oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Minn prezz ta' 750 euro issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Izzward Street, il-Marsa. U kif kien jgħid in-nonno, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. I love you, nonno, bye! Sfin, drama u mużika għal kull età. It-Teatru Manuel għal-kalendarju kulturali tiegħek. Għal iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanuel.com.mt. Bil-mobile tiegħek issa tista' tirrapporta lil min tara jħammeġ b'mod illegali jew tirrapporta kull tip ta' skart. Tista' tniżżel app applikazzjoni li jisimha Guardian Tidy. Kur it-tratt u jibgħat ir-rapport direttament lid-Direttorat tat-Tindif fih dan il-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura. Ħalli tkun parti mis-soluzzjoni u mhux mi-problema. Tuħ il-raġel, senjuri, il-45 President tal-Istati Uniti kontra kull aspettativa rnexxielu jirbaħ l-elezzjonijiet presidenzjali. Is-sorpriża tas-sena u da, ħadd ma żbażar. It's got the time, man of the year ukoll. Ukoll, ġifieri, jiena personalment qatt ma b'sart ġifieri qatt ma mment li ħajamela, però għamela u llum il-ġurnata nitkellem kemm differenti fuq ir-raġel. Jiena naħseb li ħajkun president ta' sorpriżi. Ġib ukoll ċertu taqlib li wieħed forsi ma jkunx qed jistenniħ. Però naħseb ħajkun interessanti ferm relazzjoni li ħajkun hemm bejn l-Amerika u r-Russja. Dika vera importanti. Jiena naħseb huwa aktar viċin il-President. Naħseb jiena hekk jirnexxielu, hekk jirnexxielu stabbilixxi relazzjonijiet tajba mar-Russja, allura ħadd gawdi d-dinja ngħid jiena. Jiġifieri naħseb dik ħadd tkun li il-majstru li Trump jista' jirħa. Johan, inti stanejtu Trump jirbaħ l-elezzjonijiet? Jien, ovvjament li, però jien Trump huwa dak il-persuna llum li għallimni li fil-każ bej Clinton never underestimate no one. U dak allura ndawwartu f'mod ta' negozju wkoll li inti fil-ħajja ma tista' toħu lil-ħadd. For granted. U barra minn hekk issa qiegħed naqrafu wkoll Trump huwa qiegħ niftakru wieħed mill-ikbar negozjanti li hawn fid-dinja. Li hawn fid-dinja, ġifieri da hija tiegħek mhux kombinazzjoni nemmen jien.
Anthony Daly. Jena naħseb, illi ovvjament kull ħatra li kien hemm kambjament, kemm jew żgħir jew kbir mod jidhex ikun kif kampanja u mbagħad kif ġab ruħu minn minn assuma il-President elect. Kien hemm differenza, il-puntu sa fejn se jasal, sa fejn se jaqta' l-linja. Għaliex il-lejla qal l-Iżraeljani stennew ftit ieħor. Għal ukoll kritikaw ukoll il-ġnus maquda u kritikhom bħala post fejn nies imorru iqattgħu l-ħin u jħallu l-ħin. Ġifieri kien kumment ieħor li għal fl-aħħar sigħat. Ġifieri parti minni tifhem li huwa tajjeb li jkun hemm a breaking of the mold li kellna forsi fil-politika internazzjonali kellna wis qisu tabtib fuq l-ispalla ta' xulxin u li jkun hemm xi ħadd li jissossa x'kun qed jixxejkja. Jissossa ftit is-sistema jaf tkun tajba. Ovvjament imma kif qed nitkellmu nħdu pjaċir isna qed nitkellmu fuq Trump, eċetera, daqskemm jista' jkun battuta hekk interessanti jista' jkun perikolus. Jiġifieri nifhem il-punt ta' Russja u l-Amerika, imma nifhem ukoll li jekk jaddotta it-tip ta' approach li jaddotta fuq ċertu elementi kruċjali ta' kull policy, ta' kull policy maker, we're in for a rough ride. Jaf tkun xi ħaġa tal-biża. Imma fl-istess ħin, niftakar ukoll x'kien qal il-Prim Ministru matul ix-xhur ta' qabel li nħatar Trump u kien qal is-sistema Amerikana taġen kemm xejn l-individwu ġo fiha. Ġifieri checks and balances li nisimgħu ħafna dwarha ta' sistema Amerikana jafu jwasslu biex ikun hemm kontroll in a way. Imma kemm Trump u kemm Brexit kienu żewġ aħbarijiet il-kbar ta' din is-sena li hija ġifieri iktar mhux iktar. Ħa naraw dan il-filmat issa. The British people have voted to leave the European Union, and their will must be respected. I want to thank everyone who took part in the campaign on my side of the argument, including all those who put aside party differences to speak in what they believed was the national interest. And let me congratulate all those who took part in the Leave campaign for the spirited and passionate case that they made. The will of the British people is an instruction that must be delivered. It was not a decision that was taken lightly, not least because so many things were said by so many different organizations about the significance of this decision. So there can be no doubt about the result. Across the world, people have been watching the choice that Britain has made. I would reassure those markets and investors Mela, l-ex Prim Ministru Ingliż David Cameron rebaħ elezzjoni ġenerali blandslide u tilef blandslide. Jiġifieri l-Ingilterra votat biex toħroġ mill-Unjoni Ewropea stanejta Tony. Le, jiena naħseb li ir-raġuni ewlieni ewlenija qalet tieħed dik id-deċiżjoni kien proprja t-tort tal-bliedem li għandna kif rajna. Kienet għandi deċiżjoni azzardata ħafna. Ejn, kif għattinti, dan rebaħ bi kbir l-elezzjoni, sewa, u biex jassigura li jarġa' jerbaħ l-elezzjoni wara, ħareġ blajta ta' referendum tal-Unjoni Ewropea. U għarralu, għax il-poplu Ingliż id-deċida b'mod qawwi ngħid jiena, ġifieri jiena dak il-lejl meta kollha qed naraw it-television torqod b'mod li ħajgħaddi referendum. U tibda taħseb qed nara sew jien qed nara sew da qisu biex ngħid ċajta meta l-Brażil labu mal-Ġermani ġifieri jiena supporter ta' Brażil u bdejt il-ħokka jgħinilha u kien nara kull qed nara l-istess television wara li ħodni. Imma jiena naħseb illi Cameron kellu tolt kbir imħabba d-deċiżjoni t-tiedet. Issa d-deċiżjoni t-tiedet, irrida tal-poplu t-tiġi segwita, ġivir, issa memx dawrin għalla volja jina, meta b'dew jisemmu rati u orti tajt il-parlament, issa jirġiġet ġiri, brejt naħseb li dawma kollha motivi biex timbidha l-deċiżjoni tal-poplu, l-poplu Ingliż id-deċida, ejja ħamorru għalija, Malta ħatkun u koll issa meta l-presidenza tagħna ta' suppost għandu jiskatta l-famuż artiklu 50. Suppost ġifieri, però jiena nemmen li ejwa li r-rita ta' poplu Ingliż ħadd itwettaw finalment. Johan, stennejt il-Brexit? Ovvjament le, ma stennejt, naħseb ħadd ma stennejha. Biss jiena nemmen li kull dan iħodu bġid u nemmen ħafna li aħna jekk nafu
dit tista' servi ta' ġid għall-Maltin ukoll hekk jekk hemm opportunità ta' hemm opportunità, jien nemmen li hemm opportunità l-Ingilterra mill-Unjoni Ewropea lejn għall-Maltin. Ovvjament qegħdin nitkellmu diversi ġurnali u anke esponenti internazzjonali li jaraw li Malta tista' tkun hub biex tattira dawk il-kumpaniji li la darba l-Ingilterra toħroġ mill-Unjoni Ewropea għandhom bżonn bażi fl-Unjoni Ewropea. Għanti David. Hemm kwestjoni ta' ovvjament ta' passporting rights, hemm kwestjoni ta' relokazzjoni ta' entitajiet Ewropej li jistgħu jiġu f'Malta li jimpjegaw ħafna nies jekk jistgħu jiġu relokati f'Malta. Din għalija kemm ta' Trump u kemm ta' Brexit kienet it-test ta' demokrazija. Naħseb kienet esperjenza f'dawn iż-żewġ kwistjonijiet. Kif inħarsu lid-demokrazija, x'kważi kważi d-demokrazija nistennewha li tipproduċi dejjem ir-riżultat li nixtiequ aħna. Kif tibqa' tħares lid-demokrazija meta r-riżultat ma jkunx dak li tixtieq inti? U għal ħafna drabi daw il-parti tas-soċjetà li taħseb li we know best, we know better, inkunu għedin nir-routing, għedin nipuxjaw ċertu riżultat. Imma meta il-poplu fil-maġġoranza tiegħu jażal xi ħaġa oħra. Id-demokrazija tibqa' totta li. Sewx kien hemm il-voto kol fl-Italja ġimgħtejn ilu li wassal ar-riżenja ta' Renzi. Fl-istess vena. Kollha fl-istess vena. Kollha fl-istess vena. Importanti ġejjin issa fil-bidu tas-sena d-dieħla. Ġermanja, hemm negozjati sabiex il-Renju Unit joħroġ u hemm negozjati ta' relazzjoni l-ġdida li ħajkun hemm bejn Renju Unit u l-Unjoni Ewropea li huma żewġ affarijiet totalment separati. U rridu naraw kif ħajżviluppaw. U a propositu tal-opportunità li qal Johan rigward għall-Malta mal-Ingilterra, min jaf hemm xi opportunità għar-return ta' din il-logħba ħa naraw daqsxejn. 30 qualifiers unbeaten for England. This is Rooney. England's first strike of the night comes from the skipper, and he got plenty behind it. Spectacular from Hogg. Johan, inti tħobb il-futbol, Tony tħobb il-futbol u koll, u għanti David Gatt tħobb il-futbol u koll, anki forse. Hemm ħafna mbarraġi. Zewġ Furjanizi żgur. Ma nitkellmux fuq il-lig, Tony u Johan, ma nitkellmux fuq il-lig. Din il-logħba kienet storika għalfatt li tim Malti ritorna lejn Wembley. Qed nistennew kif għedna l-opportunità skont Johan issa meta jiġu lura biex ilagħbu return match minn għalija lejn nofs is-sena d-dieħla jew lejn l-aħħar tas-sena l-ġdida. Din l-logħba li rajtu għal tnejli intom? X'derlek mill-performance għat-tim Malti? Minkejja r-riżultat ngħid xi? Jien naħseb illi tu kollox ma' kollox ma kellux performance ħażina. Veru nistennew dejjem il-poplu Malti dejjem jistenni żgħar minn dat-tim nazzjonali. Però aħna għandna l-limitazzjoni tagħna, ġifieri nkunu qed nilludju ruħna hekk ngħidu isma' li aħna ħa mmorru xi darba ngħaddu mill-grupp ta' xi kompetizzjoni. Però wara dik il-logħba kien hemm intervista ma' plejer Andreas Kembri illi tkellem kif kellu jitkellem. Nisimgħuh nerġgħu. Tlifna ngħid xejn. Se ngħidlek jiġifieri skor minimum ma' tlifna waqt li dab xejn. I mean. Għatni, sorry, I mean, għan ipqaw sejri nekku, forsi 20 sena t-tġi t-intervista player, għan id-dullek tlifna. Għed il-problema, mux aħna, I mean, il-players, il-problemi għed infuqna u għed imesh il-futbol Malti. I mean, emżon ta' riċa fil-sija. Nemmen li fil-futur na' kessir xaħġa naħseb ikon nektar ċans ma' timijiet pal daw ġifiri. X'tib ta' riċa fil-tistenna? Reshuffle siħa, I mean, fil-youth system, fil-level ta' coaching Malta, jini li najda, di musan qotnerġi najt l-istess klimu, ma daw nili najda, mu daw l-affaritu. Intkom t-intervistaw l-lilna, mentri għaw għaxar minnis mill-MFA, għek nasa bħahir t-intervistaw l-lilna, mu mux l-lilna, għax, I mean, aħna labna u tlifna, x-nistaw najdu l-eku, li għadna nduru kellna cross country fil-pitchu, mux l-lilna t-tittu t-intervistaw, t-tittu t-intervistaw daw n-nis li ġawaw. Ilna l-omodu għad l-intervista, għandu bieċa raġun u għandu tort kol. Jenek għandu raġun 100%. F'dak l-qalb fis-sens li kif ħareġa għandu raġun. Dik l-enerġija li għandu Andre hija passjoni. Passjoni għat-tim Malti, passjoni għal-pajizu u dik il-tip ta' passjoni tittiġi id-direzzjonata biex tħalli riżultati. Issa jekk
kienx qed jattakka xi ħadd personali jew wieħed jew ieħor dik hu jafa. Interessanti kienet ir-reazzjoni tal-MFA għax bid-direzzjoni ta' DDE jew Darmanin Demajjo tħalla jitkellem, tħalla bil-libertà. Qabel kienet iċ-ċirkostanza fejn il-plejer kien ikun mitlub illi jirtira mit-tim nazzjonali. Ma l-aħħar se tpiċċaw dik is-sitwazzjoni. Ma tajjeb imxew miegħu għall-qas. Kalm, ma naqbdix miegħek, mhux ideal disciplina. Ifaħru ora disciplina mhux disciplina. Ejja naqbdu l-enerġija li kellu Andre hemmhekk unejn niddirezzjonaw biex inbidlu l-affarijiet li titkellem fuqhom. Mhux waħdu, ovvjament trid ikun hemm plejers oħrajn li jitkellmu, trid ikun hemm nies oħrajn li jitkellmu, imma mhux nifirħu li ma labujiex ġo rasu. Ġifieri nifirħu m'għandix biex nifirħu. Dak biex nkunu fair, biex nkunu fair anki saret laqgħa kbira u mbagħad tal-MFA fejn ippruvaw issa jieħdu xi nota. Għal dik kont ġej jiena, l-ewwel hekk naħseb illi Andre bil-istatement li jagħmel fetaħ ħafna wuddejn kbar f'bajjiża f'dak li għandu x'jaqsam il-futbol. Wara kif għattint kal saret laqgħa u ntaqgħu ma' Andre l-MFA sewwa. Però il-poplu Malti speċjalment minn ħob il-futbol jgħid x'ġara. Ta' kull punt li qed ipprova nagħmel. X'ġara billi tajtu. Għandhom bżonn trade union. Oh, trade union. Jiena nissuġġerilhom fil-waħda jmur. M'għandix dubju. Però nistgħu ngħid illi minn dikinhar li law ġew affarijiet oħra fil-futbol Malti. Fil-futbol internazzjonali, il-match fixing. Għaxa għal daw in-nies li ta' Roma u fil-Malta dawru għas supporters Maltin li jsifru wara t-tim nazzjonali Malti. Jonfqu flus minn dinżalhom il-kappell. U tinżalhom il-kappell li jżommu l-onuri biex imbagħad kif ġej għalli jagħtuni żarb. Il-logħba jew hija rranġata, jew ma jagħtux il-mija fil-mija tagħhom, xi ħaġa ħażina. Però sejja għalajdu kollox ta' ġifieri. Jekk naħsbu li dar affarijiet fil-futbol. Bdew issa, naħseb nell-udura jiena meta kont żgħir kont insegwi t-tim favorit tiegħi Furjana, kont imur il-ground narhom. Min tella l-kazzetta, minn is-sinjal, minn dar, minn strat is-salib, jiġri minn dar żewġ dawriet mal-ground, u dawk kienu jgħidu dawk huma s-sinjali illi għandna tlieta ġewwa llum ta' jiġri għandna erba' ġewwa. Joħan inti kont president tat-tim tal-futbol ta' Floriana. Dawn huma realtajiet għalik? U rebaħ tazza. Rebaħ tazza, orrejt, orrejt. Faxar xhur. Faxar xhur. Proess, orrejt, kontent sejt. Jiena nixtieq nallaċċa kollox f'daqqa. Dak li beda jitkellem Andre, kulħadd fehem kif ritu u kif qabellilu. Andre hemmhekk li rid jispjega u li hemm bżonn li tinbidel il-mentalità. Il-mentalità tal-futbol Malti. Aħna ma jistax ikun iżjed. Noħorġu nilagħbu, nilagħbu tajjeb u nitilfu dejjem. Dik tittispiċċa. Jekk wieħed jara sew il-futbol Malti, jekk jara l-iskeratura, bħalissa qiegħed fl-inqas livell li laqgħet kien il-futbol Malti, bħala number, bħala ranking tal-FIFA. Bħala ranking tal-FIFA. Huwa fl-inqas livell li laqgħet kien il-futbol Malti. Xi 1-8 xi ħaġa. Jiġri Andre li jixtieq hu proprju li tinbidel il-mentalità. Ma jistax ikun iktar noħorġu vera kontra l-Ingliżi. Veru. Veru, aħjar tim aħjar minnhom, why not? Why not? Għalfejn ma nistgħux nilagħbulhom mill-Ingliżi? Għaliex? Għaliex irridu niddesmajtux għal aħna minna maratoni. Cross country. Cross country. Tiġi l-fuq. Fija x'tifhem tadi, fija x'tifhem. Jiġri jien l-opinjoni tiegħi veru li għandna l-limiti il-limitazzjoni tagħna. Għandna l-skills tagħna wkoll. Iva, però il-futbol Malti fl-opinjoni tiegħi baqgħu wismaluq. Jiena nemmen li l-futbol Malti baqgħu wismaluq. Naħseb jiena għawis nemmen, għawis klubs, għawis timijiet, nażem jena niksru kull rekord, da ġviri per eżempju għal-Balzan Birkir Kara, għallija. Timijiet kolla għallija. Kolla l-istess ċirku. Kolla l-istess ċirku. Għaddi David Gatt? Le, minnix prezentu bizzejt biex nejt il-soluzjoni xini. Kolm għet nejt u għalli kommenti ta' Andrea noħodom pala kommenti ta' xaħat li jishtiq li kunem bidla u jaf jew ma jafx, għażla dak il-moment u għajjem f'tid diskussjoni. Jalla diskussjoni ma tkunx biss li ltqajna ma' Andre jew ltqajna ma' minn kien ftit u rajt edna l-ismajnieħ u nieqfu hemmhekk. Jalla jkun hemm ħsieb ta' strateġija l-qudiem li forsi strateġija differenti, issa ma nistax ngħidu li dik il-strateġija bi ħaġġa minnha riżultati, imma forsi ċertu
idejat li jressa Andrej u jressa uħrajn, jistaw jittestjom. Mela, għaldi filmat issa biex nħosanna biex nikonkludu, ħanna raħu daċxie u għad nitkelmu dwaru. Non lo ha fatto apposta. Invece l'ho fatto apposta. Io pure. Tony, għaraftu? Famus Bud Spencer, middi s-sena, 26 sena. Ejwa, jien naħseb li meta etna Bud Spencer, naħseb jien li jorku, jenu pieċin l-għum il-fifstijaw jien. Għamel ħafna, ma bħan s-semajn film għamel. Ejwa, ġifiri, sfortunatament ħallina d-sena, s-senet li ħajkun nektar, fil-fim tijaw, pero għawek rajni ħbicċa. Iżgħat jammal il-boxing. Il-famuza daqqa taħarta un baħt. Eżgħat, ġiviri, jina f-tid-dilettant tal-boxing u għal għal-kem il-naraħi ġiviri, mux. Il-naraħi ġiviri mill-antik, fil-smil Muhammad Ali ġiviri. Għanna raw daqqa xej. Għandi filmat issa biex nfakru il-memoria ta' Cassius Clay Muhammad Ali. Suppost għandu joħroċ il-filmat, vera, konna t-tkellem dwar Muhammad Ali? Jena kont supporter kbir tiegħu, ġifieri anke meta kont ix-xogħol il-loker tiegħi minn ġewwa kien kollu mimli ritratti ta' waħlu kont il-qum kmieni filgħodu biex nara ġlidiet fil-statewtiet ta' filgħodu dak iż-żmien ġifieri. Kien kull wieħed mill-idoli tiegħi ġifieri u sfortunatament ukoll dis-sena ħalira. Ilu kien ilu. Dal-axħar snin ibati mill-Malta tal-Parkinsis, ġifieri. Kien switcha ħafna. Ma kontx nieħu pjaċir naraħ dik is-sitwazzjoni, ġifieri. L-biraħ kont qed insegwi television Taljan u ġabu meta xal l-urna fl-Olimpjadi tal-Los Angeles, ġifieri. Il-qada tiegħu is-sitwazzjoni tiegħu ma tax kienet għandha parċipa ġewwa. Però naħseb li hu jibqa' l-aħjar boxer li qatrat id-dinja u naħseb id-dinja irdu għaddu ħafna snin. Biex jaraw xaħat bħalu. Johan, Muhammad Ali, inti tiftakru jew il-mit tiegħu, però Bud Spencer tiftakru? Iva, Bud Spencer niftakru. Kien wieħed mill idoli tiegħi. U ħabba fih min jaf kemm xabaq lajt jiena. Ħabba x'kont naħseb li daqshekk kiżi biex ta' tidaqqa ta' polio hekk ġili provajta fil-verità. Għati David Gall. Ġili rajt ovvjament film tiegħu fuq Taljan u hekk. Imma naħseb fis-serjetà kemm miet u personalitajiet dis-sena, ma nafx hekk mutux iktar mis-snin l-oħra. Jew għaliex moħħna iktar fil-dinja tal-ispettaklu tal-personalitajiet. Ma nafx il-bira kienna. Għax imbagħad għandna mwiet oħrajn, mhux biex nagħmel tal-ġurnalist u biex nagħmel isni l-istorja, imma ħafna mwiet f'Aleppo, hemm ħafna nies qed inemutu. Għadha sa nitkellmu kollu ta' u li ħaqhom ftit forsi iktar attenzjoni tal-komunità internazzjonali. Mhux biex nagħmel taċ-ċirasa u nifilmija. Naħseb ta' Anthony David Gatt, Johan Said, Tony Zarg, grazzi ħafna talli kontu magħna u għamiltu parti minn din il-familja tagħna fuq pjazza fuq 1 HD. Sa pjazza. Grazzi ħafna. Anzi għad għandna qabel ma nlestu din is-sena, għalissa nibqgħu proprju sa kważi lejlit l-ewwel tas-sena. Aħna nerġgħu niltaqgħu fis-sitta u nofs tal-ħamis, infakalkom ukoll minn ftit ieħor One News u One Breakfast fil-ħodu, ovvjament din id-darba ma' Jessica Sultana. Saħħit, sinjuri.